Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! X'qed jinxomm hawn, X'inħodd fuq, donna riħa ta' xi ħaġa ħelwa, xuħħet qabbadni. Mela, nisimgħu waħda din. Tafu x'hemm speċjali fil-karnival minn barra l-kostumi u l-karrijiet? Ekku, l-ikel speċjali ta' żmien il-karnival. Fil-karnival niklu ħafna affarijiet tajbin. Ara, din jgħidula perlina u dawn jgħidulhom ħafna perlini. Kemm hemm, sa naħu dik tard. Perlina tkun lewża bħal din, miksija b'qoxra ħelwa u kolorita. U jeżistu ħafna kuluri differenti ta' hemm roża, blu, abjad, isfar, aħdar, il-marelli, ma jifqu qatt. U intom ġieli doqtuhom il-perlini. Attenti ta' għax ikunu daqsxejn nibsin. U meta niklu xi perlina, irridu noqogħdu attenti ma nagħmlux ħsara li snilna, so dejjem niftakru biex naħslu snilna wara wkoll. Imbagħad għandna din tfal. Din tafu x'jgħidula? Ara, din jgħidula il-prinjolata. Prinjolata. Kemm tidher tajba, għax veru, isa muntanja bajda, miksija biċ-ċikkulata, ċirasa ħamra u ħadra u frak tal-ġews. Din hija tradizzjoni Maltija, antika ħafna. Il-aħwa x'kelma dik? Tradizzjoni. Tradizzjoni hija xi ħaġa li tkun ilha ssir minn żmien twil ilu u għadna nagħmluha sal-ġurnata tal-lum. Kemm huma tajbin il-perlini u l-prinjolata. Imma ħej, ma ninsewx, importanti ma neklux ħafna minnhom dawn il-lewwiet għax fihom ħafna zokkor li mhux tajjeb għal saħħitna. Imma naqra żejra xi kultant. Ma fiha xejn ħażin. U importanti kif qedtilkom l-ewwel li naħslu snilna sew wara li nikluhom. Bilħaq. Tafu x'ngħidu meta naraw lil xi ħadd libes maskra u rridu perlina. Maskarat tini perlina? Għax warajk għandek xadina. Ejja nerġgħu ngħiduha flimkien. Maskarat tini perlina għax warajk għandek xadina. Illum fir-razzett, Baba u Nunu ddeċidew li jagħmlu festin żgħir. Baba qed tgħid importanti li qabel jibda r-randan naraw li ma jifdalx ħelu għax jinħela. Baba ġabet skutella kbira mimlija biskuttini tondi li kienet għamlet hi. Nunu ġab skutella bil-biċċiet tal-frott imnixxef u ftit ġews. Qed iqiegħdu kollox pulit fuq il-mejda. Jidher kollox tajjeb u ħelu. Ara min hawn, Gigi. Gigi għandu l-perlini. Proset Gigi! Issa l-mejda hija mimlija biskuttini, frott, ġews u perlini koloriti. Baba tgħidilhom. Issa ħammur inġib ftit lumminata mill-friġġ. Tmissu xejn sakemm niġi. Nunu sejr jgħinha ġġib it-tazzi. Gigi qed iħares lejn il-perlini. Jidhru tajbin wisq. Waħda biss qed jaħseb Gigi. Ara x'għamel? Kiel waħda. Tajba. Issa qed iħares lejn il-biskuttini. Forsi nduq waħda biex nara jekk mhix tajbin. Ara x'għamel Gigi? Kiel biskuttina oħra. Imma Gigi tant kien bil-ġuħ u l-ħelu tant kien tajjeb li ma setax jieqaf. Waħda wara l-oħra. Baba u Nunu jaslu lura bil-lumminata. Imma x'ġara mill-ħelu
l-iskutelli kważi vojta. Fadal biss ftit frak u perlina waħda. Min kiel il-ħelu kollu li kien hemm fuq il-mejda? Gigi ħalqu mimli bl-ikel. Gigi! Qalulu flimkien Baba u Nunu. Gigi bela l-ikel u qal: "Rrid inkun ċert li ma naħlu xejn." Kulħadd beda jidħaq, imma darb'oħra Gigi tajjeb naqsmu l-affarijiet ma' xulxin. Maskarattini Perlina ħallin tik narax kumbat, maskarattini b'bisima ħallin ferħu lil kulħadd. Il-parata diġa bdiet Tin tin! bil-kostumi u karrijiet. Tin tin! Kulħadd libes il-kostumi, kulħadd jifraħ bar u żgħar, maskarattini Perlina għax illum il-karnival. Maskarattini Perlina ħalli nisfnu tnejn flimkien, maskarattini tbisima ħalli ferħu kullimkien. Il-parata diġa bdiet Tin tin! Bil-kostumi u karrijiet Tin tin! Kulħadd libes il-kostumi, kulħadd jifraħ bar u żgħar, maskarattini Perlina għax illum il-karnival. Maskarattini Perlina ħalli ngħidlek żewġ ċajtiet, maskarattini b'bisima insalaw ċinzal-inkwiet. Il-parata diġa bdiet Tin tin! bil-kostumi u karrijiet. Tin tin! Kulħadd libes il-kostumi, kulħadd jifraħ bar u żgħar, maskarattini Perlina għax illum il-karnival. Ħanara kemm tiftakru għar-rima tal-karnival? Flimkien, maskarat, tini Perlina, għax warajk għandek xadina. Ara, ħanamlu hekk, jien se ngħid l-ewwel parti u intom tridu tajtu it-tieni parti. Lesti? Iftħu idnejkom u semmaw leħinkom. Maskarat, tini Perlina, għax warajk għandek xadina, bravi! Issa, ejja nippruvaw darb'oħra, imma ftit aktar maġla. Lesti? Maskarat, tini Perlina, għax warajk għandek xadina! Prosit! X'ċara? X'inhu? Għandi xi ħaġa warajja. X'hemm warajja? Għandi xadina veru? Il-laqwa! Din veru xadina u hekk! Naħseb ġiet biex tuħu Perlina. Kemm ħadna gostu x'vera llum. Jiena ħamminħu biċċa prinjolata issa għax wasal il-ħin tat-te. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.